Mill-2022 l-hawn il-Ministri tal-Gvern naqsu milli jwieġbu aktar minn 1000 mistoqsija parlamentari. Dan jirriżulta minn informazzjoni li ġiet żvelata mill-Gazzetta Malta Today. 3 ministeri għandhom aktar minn 100 mistoqsija parlamentari mhux imwieġba. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima naqas milli jwieġeb l-aktar hekk kif ma weġibx 182 mistoqsija parlamentari. Wara jħemm il-Ministru tat Traffiku Chris Bonnet 150 mistoqsija mhux imwieġba u l-Ministru tas-Saħħa Ġotjena Bela 127. Minn barra dawn il-Ministri, il-Prim Ministru Roberta Bela waħdu għadu ma weġibx 53 mistoqsija parlamentari. Id-domandi parlamentari jew kif huma magħrufa il-PQs huma ferm importanti għaliex bihom il-membri tal-Parlament ikollhom aċċess għal aktar informazzjoni u jsir skrutinju fuq id-deċiżjonijiet li jittieħdu sabiex il-Gvern ikun aktar trasparenti. Is-sena li għaddiet l-Speaker tal-Kamra tat-Deputati Anġlu Farrugia stess kien għamel sejħa għal dibattitu serju fuq il-proċedura tal-mistoqsijiet parlamentari u kien insista li l-mistoqsijiet parlamentari kollha għandhom ikunu mwieġba sabiex il-poplu jkun jista' janalizza l-ħidma tal-Gvern. Anke l-Partit Nazzjonalista ilu snin sħaħ jappella l riforma sħiħa fil-mod kif jopera l-Parlament inkluż f'dak li għandu x'jaqsam mal-PQs. Dan apparti l-proposta li jsir kif isir fl-Ingilterra li jkun hemm ħin speċifiku ta' mistoqsijiet parlamentari indirizzati lill-Prim Ministru.